Dawn huma ftit mir-ritratti li rċevejna ftit wara li nstaddet is-sistema ta' dranaġġ fl-inċineratur tal-Marsa u konsegwenza tek żbroffa demm u materjal ieħor. Il-Waserf qalet li dan l-imblok ġie kkawżat minn xi skart solidu li għadda l-ġodranaġġ waqt il-ħasil regolari li kienet isir fl-impjant. Dan l-istazzjon huwa infurmat li dawn it-tipi ta' żbroff qed isiru regolari bl-aħħar wieħed ikun tal-ħamis li għadda. Nies li kienu fuq il-post iddeskrivew ix-xena tal-lum bħala waħda disgustanti minħabba l-irwejjaħ jintnu li kien hemm. Sit li għandu l-kumpanija tiegħu f'dawn l-inħawi esprima dwejjaq tiegħu li l-investiment li qed jagħmel qed jiswi l-usuf. Is-Sindku tal-Marsa Franz de Bono qal li l-Kunsill Lokali ġieli rrapporta dan il-każ iżda kollox baqa' l-istess. Il-Kunsill ilu jilmenta fuq il problema snin kbar bażikament u qatt ma jingħata la tweġiba u ħaġa oħra. Kull ma jsir kollox bil-moħħbib bħal ma rajna l-ewwel jiġu joħorġu jaħslu qisu dak li jkun ħadd ma jinduna. Jiena nistiednelhom l-Onorevoli De Marco li għad fl-offiċini ta' Hexaho Grounds House li taqsimu tal-ambjent biex tagħmel żjara saw ukoll u tara l-inkonvenjent li qed ibagħtu l-poplu Marsi, mod in ġenerali speċjalment in-nisa dil-akwata. Il-MEPA qalet li qed tinvestiga dan il-każ. Il-każ tal-lum ġara ftit jiem wara li l-Kummissjoni Ewropea ippubblikat rapport dwar il-mod li bih il-pajjiżi membri qed jiddisponu mill-fdalijiet tal-annimali. Dan ir-rapport ikkritika lil Malta minħabba l-mod li bih il-biċċerija tal-Marsa u l-inċineratur kienu qed jiddisponu mill-fdalijiet tal-annimali. Dan ir-rapport jiżvela li meta f'Ottubru li għadda kien hawn membri tal-Kummissjoni Ewropea dawn sabu li l-inċineratur u l-biċċerija kienu qed jarmu d-demm fis-sistema ta' drainage. Dan ir-rapport jgħid li l-Gvern kien wiegħed li s-sitwazzjoni kellha tiġi rimedjata. L-istess rapport li ġie ppubblikat mill-ġurnal Malta Today juri kif il-kapaċità tal-inċineratur tal-Marsa issa laħqet il-massimu tagħha.